Kienet ċara ħafna Rosien Kutajer meta tkellmet dwar dawk li jitħanżru minn fuq flus il-poplu, bl-aħħar każ klassiku jkun dak tal-avukat li kien jaħdem fl-uffiċċju ta' Roberta Bela u Martu Lidja u li issa qed idaħħal f'butu mal-11,000 euro fix-xahar grazzi għal kuntratti ta' konsulenzi u pożizzjonijiet li jingħata mal-Gvern. Dan ġie żvelat fl-aħħar jiem mis-sit elettroniku The Shift News. Il-persuna fiċ-ċentru ta' din is-saga Muħadd Ħlief Rajnpaċ, avukat żagħżugħ ta' 31 sena li għandu l-kapaċità jagħmel 12-il xogħol mal-Gvern, pożizzjonijiet li qed jiġġenerawlu dħul ta' kważi 130,000 euro fis-sena. Skont The Shift, Rajnpaċ qed idaħħal 21,000 euro bħala chairperson tal-Malta Gaming Authority, 2,700 euro bħala direttur tal-Gozo Heliport, 5,800 euro bħala direttur tal-Malta Government Investments, 5,800 euro bħala direttur tal-Malta Investments Company Limited, 24,000 euro bħala konsulent legali fl-MTA, 18,000 euro bħala konsulent legali għall-Aġenzija Support, 18,000 euro oħra bħala konsulent legali għal Festivals Malta u 33,600 euro għal ġobb li jingħata mal-Ministeru tat-Turiżmu. Mhux magħruf eżatt kif dan il-ħabib ta' Roberta Bela jagħmel dawn il-ġobs kollha f'daqqa u kif jirnexxielu fl-istess waqt iżomm il-prattika privata bħala avukat. Magħhom wieħed irid iżid il-ġobs li għandu mal-Arms, mal-Kummissjoni tal-Films, mal-Engineering Resources u mal-Offshore Bunkering. F'dawn il-każi mhux magħruf kemm huma l-flus li qed idaħħal fil-but.